Id-dikjarazzjonijiet tad-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg huma ekwivalenti għal delużjonijiet psikotiċi. Dan kien is-sentiment li għadda l-opinjonista Rayfel Vassallo fuq il-Gazzetta Malta Today, referenza d-dikjarazzjoni li qalla qiegħed mal-Partit Nazzjonalista. Fl-artiklu tiegħu fil-Gazzetta Vassallo jagħmel referenza għall-użu li għamlet id-deputat Buttigieg mill-innu arkajku tal-Partit Nazzjonalista fid-diskors tagħha. U meta jirbaħ is-sewwa inqumu bil-wieqfa u ngħidu ejjew nazzjonalisti, ejjew bl-eluf minn tagħkom, ejjew għaxallamana, ejjew ħanirbħu żgur. Viva l-Partit Nazzjonalista! Fuq żewġ faċċati mill-Gazzetta Vassallo jġib eżempji ċari biex juri kif din id-dikjarazzjoni mhux biss turi kemm il-Partit Nazzjonalista jinsab maqtuħ mir-realtà iżda għandu elementi b'saħħithom imwaħla fil-passat. Fost l-oħrajn Vassallo ddeskriva d-dikjarazzjonijiet meħuda mill-innu tal-Partit Nazzjonalista bħala tal-mistħija filwaqt li nnota kif dawn huma sintomatiċi ta' ideali faxxisti. Sorsi fiħdan id-Dar Ċentrali qalulna kif il-Partit Nazzjonalista kull ma jmur qed ikompli jsir ħaddan iktar l-ideali estremisti tal-passat. Dan bit-tama li jirnexxielu jiġbed leħ nies li birdu mill-partit. Saħansitra qed ikomplu joħorġu l-elementi elitisti e kif għal darb'oħra qed iqisu lid-distrett ta' Sliema bħala il-pilastru tal-partit. Xi ħaġa li kkonfermat id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg fl-istess diskors. Folol kbar numerużi inxejru l-bnadar tal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa distrett illi huwa importanti għalina. Dan huwa pilastru tal-Partit Nazzjonalista.